Sirjan ta' 50 sena li jgħix Malta intbat 13 il-xahar ħabs wara li fil-qorti ammetta għall-akkużi traffikar uman ta' immigranti illegali f'pajjiżna. Dan wara li tressa l-qorti b'urġenza it-tnejn filgħaxija quddiem il-Maġistrat tal-Assa Claire Staffra Żammit. Din is-seduta saret fil-magħluq fuq talba tal-prosekuzzjoni immexxija mill-Ispettur Carl Roberts biex ma jiġux imxekkla l-investigazzjonijiet dwar dan il-każ. Il-qorti ippreseduta mill-Maġistrat Staffra Żammit ordnat ukoll biex l-identità tal-akkużat ma tkunx ippubblikata u murija bl-ebda mod fil-midja. Dan hekk kif il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar dan il-każ. Sorsi qrib il-Pulizija qalu ma' News li hemm numru ta' persuni oħra li qed jinżammu mill-Pulizija brabta ma' dan il-każ fosthom Malti u mhux qed ikun esklus li fis-sigħat li ġejjin aktar persuni jitresqu quddiem il-ġustizzja. Fi stqarrija il-Pulizija qalet li fil-lejl ta' bejn 13 u l-14 ta' Settembru li għadda numru ta' immigranti daħlu b'mod illegali fil-bajja ta' Dellimara. L-investigazzjoni tal-Pulizija bdew mill-ewwel biex jaraw min seta' ikkoordina biex seħħ l-isbark. Intant dwar dan il-każ fuq Facebook, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li x-xogħol tal-Pulizija li qed jiġġieldu dan ir-reat qed iħalli l-frott.